Is-sit internazzjonali Euronews semma kif pajjiżna huwa destinazzjoni perfetta għal dawk imlaqmin kontra l-COVID-19. F'artiklu fuq Malta, ġie elenkat li pajjiżna qed ilaqqam lin-nies li għandhom aktar minn 12-il sena u ġie rremarkat li pajjiżna kien l-ewwel fl-Unjoni Ewropea li laħaq l-immunità l-virus. F'dan l-artiklu intqal li t-turisti li jiġu Malta jridu jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin bħala prova li huma kompletament imlaqma. Il-Euronews jgħid li pajjiżna huwa mimli bil-kultura u pajjiet li wieħed jista' jmur u jitpaxxa fihom. Intqal ukoll kif pajjiżna għandu storja ta' il fuq minn 7,000 sena mit-tempji preistoriċi għal konkatedral ta' San Ġwan. L-artiklu ta' ħarsa lejn attivitajiet skedati għal Settembru fosthom il-Festival tan-nar li l-qofol tiegħu jintlaq fl-20 ta' Settembru fil-Port il-Kbir. Issemmaw ukoll avvenimenti Qagħti Widen, Malta Rocks u s-26 edizzjoni tal-Air Show.